Għal żmien twil, il-historians tagħna kienu irġiel kollha ta' ċertu klassi soċjali, white, dak li jgħidulhom wasps direttiva. Ma kif tiġġustifika xi ħaġa li hija speċi ta' abbuż ta' kważi tal-injoranza li kienet tipprevali dak iż-żmien. Aħna kollha jien kulħadd għandna l-biases tagħna. Kien hemm teddida eżistenzjali fuq minnaf il-ħajja Maltija. Once you have a war, dik se tiġri, ma tistax imbagħad noqogħdu ħejħej nitkellmu hekk. Fuq in-nazzjonaliżmu jiena qiegħed fuq ix-xadba, I'm on the fence. Jew qiegħed fuq id-difiża. Issa x'taħseb allura Zelensky jew Hompex għamel tajjeb? Jekk inti taħseb li fi żmien in-Nazisti kont tkun Ġermaniż u kont toħroġ fil-pjazza u tajt le l-luteri ma-proteġuhom, kont tagħmel zik. Hemm that magic word li hindsight. Bil-Malti ma nafx x'inhi hindsight. I don't think there's an equivalent. Ħares li l-patata.